Kif aħna ħbib nispera li tinsabu tajbin għadha kemm intemmet l-ewwel ġurnata tal-Formula 1 tal-sena 2020 fl-aħħar bdejna rġajna. Kien hemm min ħaseb li ma ħnissa nibdew, kien hemm min kellu dubji imma iva, verità, il-Formula 1 fl-aħħar reġgħet fostna. U xtaqt nagħmel video qasir biex ngħaddi ftit l-ewwel impressjonijiet tiegħi rigward dina tista' tgħid l-ewwel ġurnata għalkemm sa ċert punt mhux indikattiva ta' provi liberi li kellna llum. Fl-opinjoni tiegħi naħseb illi żewġ timijiet li l-aktar impressjonaw kienu il-Mercedes u Racing Point. Nibda bil-Mercedes, il-Mercedes li tista' tgħid ġew l-ewwel u t-tieni sew dalodu sew iżjed kmini issa ftit tal-ħin ilu u jekk naħdu bis-sittin sessjoni ta' provi liberi l-iktar ħaġa li laqtitni hija l-fatt illi sew Hamilton u sew Bottas irnexxilhom jaqtaw l-eqreb insegwituri tagħhom b'xejn inqas minn 6 deċmi ta' sekonda li huwa ħbib tiegħi vantaġġ ta' bilħaq mostruż. Nġob ftit il-dan ukoll vantaġġ ta' bilħaq mostruż konna qegħdin ngħidu. Dan ifisser illi anki għal din id-darba it-tim ħansejħulu the team to beat jibqa' il-Mercedes ta' Lewis Hamilton u Valtteri Bottas. Biss dak li rajna fil-provi ta' frar illum ikkonfermajnieh. Ir-Racing Point. Ir-Racing Point illi nazzarda ngħid illi ser ikunu kandidati ewlenin li mhux biss ikunu r-raba forza ta' danna l-istaġun iżda wkoll li jekk xi ħadd mit-tlieta ta' fuq jiżgarra Racing Point se jkunu hemm u ser iċabċbu ilhom. Fil-fatt illum nistgħu ngħidu illi sew fl-ewwel sew fit-tieni sessjoni Racing Point kienu mal-ewwel tlieta, ovvjament b'Sergio Perez li huwa sewwieq ta' talent kbir u li nista' ngħid se jkunu li se jġor Racing Point warajh. L-unika tama li qed tagħmilli lili personali bħala supporter tal-McLaren illi nistgħu forsi niġġildulhom għar-raba post għalkemm jien ngħid li dis-sena ħanibdew bħala underdogs. U għal-fatt li Racing Point ser kun qed tisqu b'sewwieq wieħed Sergio Perez għaliex Stroll kulħadd jaf li mhux xi sewwieq ta' talentu li qiegħed hemm biss minħabba flus missieru fil-waqt li aħna b'Carlos Sainz u Lando Norris ser kunu qed niġġieldu biż-żewġ sewwieqa. Imma tim li kien ftit lura imma jiena xorta ħansa ngħid it-tnejn li huma sew ir-Red Bull u l-Ferrari illum rajthom ftit lura imma xorta naħseb illi the end of the day jistgħu jkunu hemm ukoll. Ejja ngħidu jistgħu jkunu hemm ukoll għax imbagħad irridu naraw il-fattur temp li tkun xita il-timijiet u l-fatturi ser jitħawdu li żgur huwa illi ir-Red Bull grazzi għall-konsulent tagħhom Helmut Marko diġà bdew juru il-karatteristika ta' nies bikkejja li huma qed nuża l-kelma bikkejja b'wiċċi minn quddiem. Qegħdin jipprotestaw minħabba il-dass tal-Mercedes u mhux qed neskludi li se jkun hemm protesti fuq ir-Racing Point ukoll minħabba il-fatt li hija allegatament hija kopja tal-Mercedes tas-sena l-oħra. U l-messaġġ li għandel tar-Red Bull huwa dan, ilkom tiftaħru li għandkom l-aqwa magna u li għandkom l-aqwa tim u li tistgħu tiġġieldu għall-kampjonat, issa kintom kapaċi morru ġġieldu mal-Mercedes, morru ġġieldu mar-Red Bull u ġġieldu darbi pari. Horner fuq Sky qalli qed ifittex kjarifika tipprova jiġbed tan-nofs, però jiena minħa l-oħra parti del-messaġġ polemiku li xtaqt ngħaddi. Xorta nemmen illi ir-Red Bull se jkunu l-eqreb tim li ħajsfida l-Mercedes għal-rebħ ta' dan il-kampjonat matul din is-sena. Niġu għal-McLaren. Ejja ngħidu li hemm qegħdin. Konna mal-ewwel 10 llum wara nofsinhar, konna mal-ewwel 10 wkoll fil-bidu tal-ewwel sessjoni. Nistgħu nisirqu punt, minix qed qalbi maqtuwa u nixtieq nagħmel dan l-appell li sħabi l-parti tal-McLaren, minix qalbi maqtuwa li ħanġibu l-punti din id-darba.
Imma qed imbagħtu fil-kerbs u dik taf ukoll tagħmilna problemi ta' understeer u oversteer. Fattur ħar li laqatni huwa l-fatt li il-Williams mhumiex daqshekk maqtugħin minn wara, anzi mit-timijiet tal-parti ta' wara tal-nofs tal-grupp tan-nofs għadhom l-aħħar tim iva ma jiena xorta għadni tal-idea li sal-ħar tal-istaġun il-Williams ikunu qabżu l-ħass fejn jidħol it-tim ta' back of the grid. Ovvjament issa mbagħad trid l-iżviluppi tat-timijiet kif se jiżviluppaw il-karozza u x'ser jiġri minn hemm. Mela kelli nagħmel previżjoni aħħarija ta' x'qed naħseb jien se jkunu l-valuri fit-trakka din is-sena, jiena nagħżel Mercedes l-ewwel, it-tieni Red Bull, it-tielet il-Ferrari bir-Racing Point viċinissimi, għarraba aħna il-ħames għalkemm jien xorta nibqa' ngħid li hemm question mark skont kemm ir-Renault se jimxu tarġiel fejn jidħlu magni, diġà mhux qed jimxu tarġiel għax fit-testi fil-pre-race fil-pre-season run li kellna issa matul dawn l-aħħar ġimgħatej imqartawna magna waħda. Naħseb il-fatt li ħadnilhom il-Ricciardo u li sejrin mal-Mercedes ma tantx niżlitilhom sew. Imbagħad hemm l-Alfa Tauri s-sitta fl-opinjoni tiegħi, is-seba' il-Renault ngħidu Renault Alfa Tauri u McLaren niġġieldu għal 5 post. Ejja ngħidu McLaren il-5, is-sitta Renault s-seba' l-Alfa Tauri, l-Alfa Romeo 8 Kimi llum kien diżastru fil-fatt spiċċat 19 il-pożizzjoni, Haas u Williams jiġġieldu għall-aħħar post. Għalissa se nifqu għaw. Komplu nkitbu fuq dan l-istazzjon ta' YouTube, klik għal dawn il-video vlogs fejn rigwadaw futbol u Formula 1, ta' jkollna l-vlog relatata minn profi ta' kwalifikazzjoni. Fuq Facebook, klik għal dak li hu kontenut ġurnalistiku u kif tispiċċaw issegwu dan il-video immorru kollha fuq Twitch, klik u nkitbu hemmhekk ukoll biex nieħdu naraw ukoll l-ewwel impressjonijiet tal-logħba Formula 1 2020 li fl-aħħar waslet għandi grazzi għal kollegi tiegħi ta' Velocity Esports Racing kif ukoll għal Game Breaker Malta u għal mod eċċellenti li dawn issupplixxew il-logħba ħalli nieħdu naqra fil ta' xem fil-logħba l-ġdida ta' Formula 1 għal din is-sena. Imbagħad bħalma dejjem ngħidilkom kif tagħmlu dawn it-tliet affarijiet, għamlu li xjaten tridu. Niltaqgħu fuq Twitch l-aħwa, nistennikom hemmhekk.